Sissa l-Awtorità ta' Malta dwar il-komunikazzjoni installat iktar minn 300 Wi-Fi point f'postijiet pubbliċi madwar Malta u Għawdex. Sal-aħħar tas-sena d-dieħla dawn il-postijiet li joffru aċċess għall-internet b'xejn mistennija jiżdiedu għal 400. Preżentament f'kull lokalità nsibu tal-anqas żewġ Wi-Fi points u sa tmiem tal-2017 dawn għandhom jiżdiedu għal minimu 4. Stephen Muscat, Project Coordinator fiħdan l-MCA, stqar li l-iktar lokalità li għandha Wi-Fi points pubbliċi hija Birkirkara, segwita minn Taslima. Aħna nkunu nafu in real time ġifieri kemm qed jintuża l-Wi-Fi u jkollna l-istatistika. Ġieli navviċinaw xi ministeri jew xi kunsilli lokali ngħidulhom isma' fir-raħal tagħkom jew f'dil pjazza nafu li hemm ħafna usage. Jew żejtu xi point, pereżempju jkollok ġnien kbir, nkun naf li tintuża ħafna u nżidu jew l-speed jew inkella nżidu point oħra, jew inkella jekk narawx post turistiku lil dak l-entità nħeġġuha biex tkun tista' tinstalla point ġdida. Minn dawn il-figuri rriżulta li matul 2016 aktar minn 2 miljun persuna u nofs aċċessaw iċ-ċentri tal-Wi-Fi points. Bl-iktar lokalitajiet fejn dawn il-hotspots huma popolari ikunu Buġibba, il-Belt Valletta, Paċeville u l-Balluta. L-MCA għandha wkoll mobile app li tidentifika l-iktar hotspots viċin ta' fejn tkun il-persuna. U jħabbar li l-mira ta' 300 Wi-Fi spot madwar il-pajjiż inkluża fil-manifest elettorali tal-Gvern kienet issuperata, il-Ministru Manuel Mallia ddeskriva dan l-investiment bħala parti minn revoluzzjoni diġitali li se tkun utli kemm għal-Maltin u kif ukoll għat-turisti u n-negozji. Fil-fatt l-istatistiċi juru li 36% tal-utenti tas-servizz kienu turisti. Mallia fakkar li bħalissa jeżisti aċċess għal Wi-Fi b'xejn f'Mater Dei fuq il-vapuri tal-Gozo Channel u fit-80 ċentru ta' Customer Care fid-dipartimenti tal-Gvern u stqar li l-pass li jmiss u li jkun provdut Wi-Fi b'xejn fuq trasport pubbliku.